Meta l-ewwel ħarġet fl-2005, l-Aygo kienet frott ta' kollaborazzjoni bejn it-Toyota, il-Peugeot u s-Citroën. Biss imbagħad fl-2022 inbidlu l-affarijiet waqfet il-kollaborazzjoni, it-Toyota xorta jrid ikollha A-segment car u fil-fatt ikkreat l-Aygo Cross li qed nipprova llum din id-darba mibni fuq il-platform tat-Toyota Yaris. Dan fisser primarjament qabża kbira fil-kwalità għaliex il-platform tal-Yaris il-ġdida li bih ġiet inaugurata bħala l-Car of the Year ifisser li l-karozza ferm iktar matura, ferm iktar kapaċi. It-Toyota semmita Aygo Cross u tirreferi għaliha bħala urban crossover. Mhux għax għandha xi off-road capabilities, ma fil-verità għandha styling li huwa relevant immens mad-domanda tal-klijent illum. Hija kompatta, it-tul totali hija 3.7 metri u l-wheelbase huwa 2.4 metri. Fil-fatt nnotaw l-overhangs huma qosra ħafna kemm quddiem kif ukoll wara. Apparti minn dan imbagħad hija 5-door hatchback allura toffri prattiċità u kumdità. Fil-fatt kif tinnotaw il-bibien jokkupaw kważi it-tul kollu tal-karozza u dak b'intenzjoni ħalli kemm jista' jkun l-aċċess għall-karozza ikun komdu. Bħala crossover il-karozza hija mollija lura spazju sostanzjali bejn ir-rota u l-bqija tal-bodywork u mbagħad għandha dan il-cladding li f'ċertu postijiet huwa viżibbli ħafna li fil-fatt jaċċenna dan id-design element. Il-cross viżibbilment hija distintiva, għandek elementi bħal clusters hawnhekk dwal, għandek anke il-fatt li hija X dak l-istess styling joħroġ fil-bodywork u minn dejjem kellha il-biba ta' wara li hija fil-fatt kollha ħġieġ. Għad-daqs tal-karozza, il-luggage space huwa sostanzjali, l-unika ħaġa kieku kellim maqdar huwa il-fatt li baxx ħafna font, allura għandek il-volum ma forsi daqsxejn iktar diffiċli biex toħroġ u ddaħħal l-affarijiet. U mbagħad għandek is-sit ta' wara li jinqasam fin-nofs, allura tista' tinżel jew nofs jew kollu u hemmhekk il-luggage space isir sostanzjali. Jeżistu 3 trim levels, il-Pure, l-Edge u l-Exclusive. Issa normalment ituni l-aktar karozza attrezzata u sabiħa għax dik li tiġbed line. Hawnhekk ħdimna differenti. Din hija l-Pure. Jekk nistgħu ngħidulha hekk il-basic, imma kif ħanaraw hija attrezzat tajba immens. U qed nagħmel hekk għaliex propju fuq dan il-modell hemm offerta interessanti immens. Għandhom lot ta' karozzi li huma Pure, li huma bojot u li huma b'gearbox manwali. U fil-verità qed joffru €1000 skont għal dawk li ħallsu cash għal din il-karozza. Imma nagħtikom iktar dettalji aktar tard. Bħala layout fuq ġewwa hija 4-seater biss kif jiġri f'kull karozza f'dan is-segment. Għandek daqsxejn ta' kompromess biex jinqiegħed komdu isniqiegħed ġo karozza kbira, ovvjament kelli nitfa' is-sit lura kompletament u allura nikkomprometti ftit l-ispazju fuq wara. Jekk ħajkun hemm xi ħadd bil-qiegħda wara jridu nilħu kompromess u nċedilu ftit mill-ispazju, imma anke jekk inressaq is-sit il qudiem xorta nista' nsuq b'kumdità. Id-dashboard iddominat minn dan l-iskrin li huwa 9 pulsieri u fil-verità għandu l-aktar software riċenti li toffri t-Toyota, għandek funzjonalità u konnettività li huma tajbin. Il-controls tal-air conditioning xorta separati bil-switches manwali, allura ma tridx toqgħod tidħol fis-sistema u għandek ċertu funzjonijiet bħal home button, il-volume control, etc. li huma buttuni mal-ġenb tal-iskrin. L-steering wheel huwa height imma mhuwiex reach adjustable, ġifieri ma joħroġ u jidħol il-barra, mentri s-sit, apparti li jersaq l-qudiem u lura, għandek ukoll il-lever biex tittella u tniżżel is-seating position u faċli ssib dik ideali u fil-verità il-viżibilità il-barra mill-karozza hija eċċellenti, partikolarment għax inti qiegħed bil-qiegħda daqsxejn għoli. Il-plastics huma kollha ebsin anke fuq il-parti ta' fuq tad-dashboard imma dak li wieħed jippretendi minn dan is-segment ta' karozza. Hawnhekk fil-cluster għandek il-parti esterjuri li hija l-speedometer u hija analog bil-labra ngħidulha hekk, u mbagħad għandek cluster diġitali fil-parti ċentrali. Alla volja jgħidula basic mi basic xejn, għandek apparti l-iskrin għandek l-Android Auto u l-Apple CarPlay li tista' tikkonnettja id-device tiegħek mal-karozza, għandek reversing camera u hawnhekk fuq il-multifunction steering anke il-controls għall-adaptive cruise control il-karozza tiġi armata bih. Fost il-safety features li tiġi mamra standard biha din il-karozza għandek il-lane trace assist
pre-collision system u anke road sign assist. Bħala magna option waħda il-998cc li tiżviluppa 72 horsepower mmaċċjata ma' 5-speed manual gearbox. Il-bambin biss jaf kemm il-miljun waħda minn dawn il-magni bniet it-Toyota u kif tafu għandhom reputazzjoni li huma bulletproof. Il-karozza tiżen inqas minn 1000 kg. Allura tistgħu timmaġinaw kemm ħafifa fis-sewqan. L-steering wheel huwa kkalibrat tajjeb immens, alla volja fuq il-karta l-accelerazzjoni għal 100 km hija xi 14.9 sekondi. Fil-verità tinħass ħafna iktar nuża l-kelma Ingliża nippy. Tmissilha l-gas tirrispondi sew u karozza li m'għaddej hekk assolutament xejn fis-sewqan. Kif forsi tafu minix fan kbir ta' gearbox manwali, biss mill-banda l-oħra ma nistax immaqdara għaliex preċiża, għandek il-pożizzjoni tal-gerijiet perfetta u fil-verità il-klaċċ ċaqqasu daqsxejn jibes, allura mhix daqshekk effort biex tibdel gerijiet. Għandek ukoll indicator fid-dashboard biex jgħidlek meta u għal-ħin ideali biex tixxiftja il-fuq jew l-isfel. Allura hekk tista' suq il-karozza b'kumdità, ovvjament b'effiċjenza, għax tiġi toħli l-inqas possibbli. Is-suspension komda anke bħala road holding, jekk tieħu kantuniera daqsxejn aggressivament, il-karozza tibqa' composed, tibqa' in control. Niġu għat tliet affarijiet li l-aktar oġbuni fl-Aygo Cross. L-ewwel waħda huwa il-bilanċ impressjonanti li laħqet it-Toyota bejn dimensjonijiet esterjuri kompatti u spazju u prattiċità fuq ġewwa. It-tieni wieħed huwa l-ammont ta' teknoloġija u kumdità li poġġiet f'karozza li alla volja suppost hija basic imma kif rajtu hija attrezzata tajjeb immens. U t-tielet ħaġa huwa l-livell impressjonanti ta' sigurtà li toffri din il-karozza. Niġu għat tliet affarijiet li lanqas oġbuni. L-ewwel waħda hija ovvja għax tipika ta' karozza f'dan is-segment, il-limitazzjoni ta' spazju fuq wara. It-tieni ħaġa hija l-fatt li alla volja l-luggage space huwa sostanzjali imma il-qiegħ tal-luggage huwa font ħafna, allura forsi daqsxejn antipatku biex tiddaħħal u toħroġ l-affarijiet. It-tielet ħaġa huwa l-steering wheel huwa height adjustable imma mhuwiex reach adjustable. Kif aċċennajt fil-bidu hemm offerta speċjali fuq dan il-mudell li qed nipprova llum huwa l-Aygo Cross, it-trim level huwa pure, il-kulur huwa abjad u l-gearbox hija manwali. Għal dawk minnkom li din il-combination tagħmel sens ħadd ifrankaw 1000 euro fuq il-prezz cash u tistgħu tixtru din il-karozza għal 16,500 euro biss. Ovvjament għandek il-garanzija li hija Toyota, għandek anke il-faċilità li tibqa' testendi il-garanzija sa 10 snin, biss in-numri huma limitati. Allura jekk intkom interessati għaddu sa showroom tat Toyota ġewwa Ħażebbuġ fejn tistgħu taraw il-karozza, jingħatalkom aktar informazzjoni u anke toħorġuha għal test drive.